Il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja kitbet lill-avukat Tonio Azzopardi u fakritu fil-prinċipju li kulħadd huwa innoċenti sakemm jinstab ħati. Azzopardi huwa l-avukat tal-missier li qiegħed ikun allegat li ntbagħat il-ħabs għal xejn u fl-aħħar jiem għamel bosta dikjarazzjonijiet mal-midja. Il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja irreaġixxiet b'ittra u stqarrija li fiha fakret lill-avukati kollha fid-doveri u r-responsabbilta tagħhom taħt il-kodiċi ta' etika. Il-Kummissjoni fl-istqarrija tagħha appellat ukoll lill-midja biex tirrispetta l-preżunzjoni tal-innoċenza fin-nuqqas ta' provi taħtija, id-dritt ta' smigħ xieraq u l-integrità tal-proċess ġudizzjarju. Espert legali li tkellem miegħu One News qal li ittra ta' dan it-tip ma tfissirx li l-avukat ma jistax jikkummenta iżda li jrid juża prudenza kbira. L-ittra ntbagħtet ukoll lill-Awtorità tax-Xandir. L-Awtorità qalet li filwaqt li tirrispetta l-fatt li f'soċjetà demokratika l-istazzjonijiet bid-dritt jinformaw il-pubbliku bi ġrajiet ta' interess, hija wkoll temmen li trid tiġi rispettata il-preżunzjoni tal-innoċenza. Barra minn hekk qalet li jrid ikun hemm rispett lejn l-integrità u l-indipendenza tal-ġudikatura. Għalhekk l-Awtorità tax-Xandir appellat lill-istazzjonijiet kollha biex kull meta jitrattaw każi ta' dan it-tip iżommu qudiemhom dawn l-obbligi għaliex jekk jonqsu tieħu l-passi skont il-liġi.